Nhar is-Sibt se jirritorna l-Festival taċ-Ċikkulata li jsir ta' kull sena fil-lokalità tal-Ħamrun. Festival li issa sar avveniment mistenni mill-Maltin u l-Awċin u li attira wkoll diversi turisti. Waqt konferenza tal-aħbarijiet sar magħruf li din is-sena se jkun hemm mad-design stand b'varjetà ta' ikel ħelu u anke artiġjanat. Ma tonqosx ovvjament il-varjetà differenti ta' ċikkulata, mhux biss lokali, iżda anke ċikkulata mill-Italja, il-Belġju u Dubai fost l-oħrajn. Tiziano Kassar, dulċir u ċikkulatir spjega li s-sorpriża ta' din is-sena hija relatata ma' leġenda tal-futbol internazzjonali. Din is-sena ddeċidejna li nagħmlu l-element relatat mal-futbol. Ovvjament għażilna li nagħmlu leġendarju tal-futbol ta' kull żmien. Ovvjament qed inħeġġeġ in-nies biex nhar is-Sibt 19 Ottubru jattendu għall-Festival taċ-Ċikkulata biex jaraw aħna dak li preparajna bħala skultura se jsir. Li nista' ngħid hu li sissa bħala ċikkulata użajt naqra iktar mis-sena l-oħra u wasalt mal-160 kilo. Waqt din il-festa ma jonqosx ukoll l-ikel li tant iħobbu l-Maltin fosthom ir-ravjul u l-pizza, però b'differenza hekk kif dawn se jkunu mimlijin biċ-ċikkulata. Din is-sena se jkun hemm ukoll parkeġġ addizzjonali sabiex dawk li jixtiequ jattendu ikollhom inqas problemi ta' parking. Waqt din l-attività se jkun hemm ukoll varjetà ta' talent mużikali lokali.